Li kieku pajjiżna aċċetta bħal membri stati oħra li jkun parti mis-self proposta l finanzjament tal-Ukrajna, dan se jwassal għal piżijiet finanzjarji kbar, danni mingħajr limitu fuq pajjiżna. Stqar dan il-Prim Ministru Roberta Bela fi stqarrija ministerjali fil-Parlament l-4 filgħaxija dwar il-konklużjonijiet tas-Summit tal-Balkani tal-Punent u laqgħat tal-Kunsill fl-Ewropa f'Diċembru li għadda. Dr. Bela spjega li l-kunċett tas-self propost kien jinvolvi l-ħolqien ta' mekkaniżmu li bih l-Unjoni Ewropea tissellef flus li ġew iġġenerati minn assi Russi li bħalissa huma sanzjonati u qed jinżammu fl-Unjoni Ewropea. Dr. Bela qal li Malta esprimiet ħassib serju nuqqas taqbil dwar dik proposta, iżda esprima sodisfazzjon li wara lejl twil ta' negozjati il-mexxija waslu għal qbil fuq għajnuna finanzjarja lill-Ukrajna li ma tkunx ta' periklu. Dr. Bela sostna li minkejja li jemmen li pajjiżna u l-Unjoni Ewropea għandha tibqa' turi solidarjetà lejn l-Ukrajna, rrid assigurazzjoni li kull għajnuna li Malta qed tagħti ma tkunx marbuta mal-forniment ta' armi letali u l-attività tal-gwerra u li tiġi rispettata in-newtralità kostituzzjonali ta' Malta. Fl-intervent tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li għamel sew il-Kunsill Ewropew li reġa' poġġa lill-Ukrajna fiċ-ċentru tad-deliberazzjonijiet tiegħu u biex jingħata appoġġ finanzjarju għas-sena 2026-2027. Sostna li d-deċiżjoni li jiġi mobilizzat pakkett ta' self jirrifletti l-kobor tal-isfida li hemm qudiemna. Dr. Borg qal li l-konklużjonijiet adottati f'dan il-Kunsill jirriflettu mhux biss l-urġenza tal-isfidi li qed naffaċċjaw bħala pajjiż, iżda wkoll għażliet li se jiddeterminaw l-irwol tal-Ewropa u fid-dinja matul id-deċenju li jmiss. Qal li s-sopravivenza tal-Ukrajna bħala stat sovran mhix kwistjoni ta' solidarjetà biss, iżda ta' dritt internazzjonali. Enfasizza wkoll li Malta għandha tibqa' tħoss in-newtralità u tikkontribwixxi permezz tad-diplomazija u għajnuna umanitarja. Fit-tweġibiet tiegħu għal domandi tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru qal li ħa pjaċir li Dr. Borg fil-Parlament Malti appoġġja l-konklużjonijiet tas-summit. Madankollu qal li fis-sigħat qabel Malta għamlet il-pożizzjoni tagħha ċara kontra l-mekkaniżmu propost, Dr. Borg ivvota favur mal-mexxejja tal-Partit Popolari Ewropew, anke meta kien diġà jaf il-pożizzjoni ta' Malta x'inhi. Irribatta li jifhem li mhux faċli tmur kontra ġganti tal-Unjoni Ewropea, iżda qal li dak huwa li jagħmel il-Gvern meta tenna l-pożizzjoni tiegħu. Qal li kieku ma sarx hekk kien ikollna gwerra fiżika jew ekonomika mar-Russja, dak li ddeskriva bħala riperkussjoni serja u ikbar milli qatt rajna. Dr. Bela wieġeb ukoll li Malta qed issegwi b'reqqa u kawtela l-iżviluppi fi Greenland u appella lill-Oppożizzjoni biex fi kwistjonijiet bħal dawn Malta tippreżenta konverġenza u front wieħed. Belġjana biex imbagħad tkun